Il-kumpilazzjoni tax-xhieda kontra l-aħwa Alfredo George De Giorgio u Vincent Muscat, mixlija bil-qtil tal-blogger Daphne Caruana Galizia, se tibda tinstema l-ħamis li ġej fid-9 ta' filgħodu. Fi seduta tal-ħamis, il-qorti preseduta mill-Maġistrat Donatella Frendo Dimek se tkun qed tiddeċiedi jekk hemmx evidenza biżżejjed kontra 3 akkużati biex jgħaddu ġuri. Alfred De Giorgio, magħruf bħala l-Fulu, George De Giorgio, magħruf bħala iċ-Ċiniż, u Vince Muscat, magħruf bħala il-Koħħu, tresqu l-qorti tlieta li għadda mixlija bil-qtil ta' Caruana Galizia u ma natawx il-ħelsien mill-arrest. Fi seduta tal-ħamis, il-Pulizija mistennija tressaq il-każ tagħha billi tibda tippreżenta l-evidenza li għaqdet sakemm waslet għall-akkużati. Proċess li fih kienu involuti wkoll l-FBI, il-Europol u esperti mill-Olanda u mill-Finlandja. It-tlet irġiel ġew arrestati flimkien ma' 7 oħra f'operazzjoni kbira li saret kmien it-tnejn tal-ġimgħa l-oħra. Fl-operazzjoni li fil-biċċa l-kbira tagħha saret fiż-żona tal-Menqa fil-Marsa kien hemm l-involviment tal-forzi tal-ordni kollha fosthom il-Pulizija, il-Forzi Armati u s-Servizzi tas-Sigurtà. Allegatament, l-arresti setgħu jsiru bis-saħħa tal-evidenza miġbura mis-sistemi ta' triangulation tal-FBI. Rapporti fil-medja rapportaw għad ta' żbalji min-naħa ta' George De Giorgio li waslu lil pulizija biex jistabbilixxu l-movimenti kollha li seħħew dakinhar tal-qtil. Ingħad li l-bomba ġiet attivata minn fuq il-cabin cruiser ta' George De Giorgio u l-istess De Giorgio tefal ġebla fuq saqajh meta ċempel lil sieħbu minn numru personali tiegħu biex ipoġġilu l-flus fil-mobile li minnu bat l-SMS li attiva l-esplosiv li tpoġġa taħt is-sit tal-karozza ta' Caruana Galizia. Ingħad li l-Pulizija rnexxielha tinterċetta din il-komunikazzjoni u bis-saħħa ta' dan inkixfu żewġ tirġiel l-oħra li allegatament kienu fl-inħawi tal-bidnija isegwu l-passi ta' Caruana Galizia. L-aħwa De Giorgio u Muscat tresqu l-qorti 3 fil-għaxija, 38 siegħa wara li sar l-arrest tagħhom. Ingħad li kemm damu arrestati fid-depo tal-Pulizija, it-tlet akkużati ma lisnux kelma waħda mal-investigaturi lanqas biex jikkonfermaw isimhom. Quddiem il-Maġistrat Neville Camilleri, l-akkużati pruvaw jikkontestaw l-arrest tagħhom, iżda wara li l-qorti semet l-argumenti tal-prosekuzzjoni ikkonvalidat l-arrest. It-tlet akkużati wiġbu mhux ħatja tal-akkużi miġuba kontrihom, madankollu t-talba l-ħelsien mill-arrest ġiet miċħuda. Jiddefendihom quddiem il-qorti kien hemm l-avukat tal-għajnuna legali Benjamin Valencia, wara li allegatament l-akkużati ma rnexxilhomx isibu avukat tal-kriminal lest li jiddefendihom.